ħoss żarżira jew tisfira fil-widnejn, kundizzjoni magħrufa bħala tinnitus u li tista' taffettwa sa 37% tal-popolazzjoni minn madwar id-dinja. Il-preżenza ta' ħsejs qawwija madwar dak li jkun u l-volum għoli tal-ħoss huwa l-iktar ħaġa li tagħmel ħsara lill-bniedem u li twassal biex in-nervituri tas-smieħ jiġu affettwati mit-tinnitus. Brian Vella, disk ġokki lokali magħruf aktar bħala Junior B, ħaseb li l-karriera tiegħu ġiet fit-tmiema minħabba tinnitus. Iżda kif qal il-TVM News huwa tgħallem jgħix bih. L-ewwel darba li bdejt imbagħad minn tinnitus kien fi 2008 u hemmhekk kont mort għand persuna partikolari u l-messaġġ kien ċar li għandi nieqaf immedjatament u kien xokk. U dik kienet jibsa ħafna lija għaliex immaġina ġifieri 29 sena u hija parti minn ħajti. Għamilt 3 snin kompletament wieqaf. U mbagħad għamilt comeback. U l-messaġġ li ħadd reċentament u li nixtieq naddih ukoll li tista' tgħix il-passjoni tiegħek importanti però li l-engage ikunu hemmhekk. Il-mindset l-importanti. TVM News kellem lill-awdjologu Dr. Andrew Xiberras li qal li t-tinnitus jista' jkun kaġun ta' affarijiet oħra li affettwaw lill-bniedem. Tinnitus huwa perċezzjoni ta' ħoss li n-nies jisimgħu meta ġeneralment ikun hemm ġiex problemi, jew noqqas ta' smigħ, jew ġieli jkun ansjetà u affarijiet li huma pereżempju depression, ikollok xi trauma, xi ħaġa li huwa related psikoloġiku wkoll. Qal li xi ta' dan huwa n-numru ta' nies li bdew ibatu mit-tinnitus fi żmien il-pandemija tal-COVID l-hawn. In-nies ħasshom waħedhom id-dar kien hemm iktar silenzju, l-ansjetà żdied ukoll. U meta inti tkun f'dik is-sitwazzjoni tibda tismagħhom daw il-ħsejjes di bħal meta tara xi ħaġa anke xi barxa fil-karozza tkun ilha hemmhekk probabbli xi sena qatt m'għandunajt u f'daq waħda għandunajt biha u tibda ddejqek. Ma jaqafx għax normalment min ikollu nuqqas ta' smigħ il-ħsejjes ta' madwarna mhumiex qawwijin biżżejjed biex jagħtu l-ħoss intern. Allura d-dement li inti il-ħoss tiegħek huwa aktar qawwi ħatibqa' tisma' dak il-ħoss. F'dak il-każ l-aħjar soluzzjoni għalija dik huwa CBT, Cognitive Behavioral Therapy. U hawn ħafna psychologists li jagħmlu dat tip ta' terapija. Unke yoga, meditation, daw kollha affarijiet li jgħinu jirrilassa l-moħħ biex inti ma toqgħodx taħseb fuq dal-ħoss. It-tinnitus mhix marda, mhix kondizzjoni huwa nuqqas ta' smigħ, l-ansjetà u dawk l-affarijiet. Però tinnitus you can relieve it billi tuża affarijiet li huma counseling iktar smigħ jekk għandek nuqqas ta' smigħ u anke affarijiet li għandek id-dar. Dr. Xiberras saħaq dwar l-importanza ta' counseling sabiex wieħed jitgħallem jgħix bit-tinnitus. Żied jenfasizza l-importanza li wieħed jipproteġi widnejh meta jaħdem f'ambjent ta' storbju. Fl-istess waqt, tkellem dwar il-ħtieġa li kull min iħoss sintomu tat-tinnitus ifittex l-għajnuna professjonali.